Permezz ta' proġett pilota li se jitħaddem f'numru ta' djar tal-anzjani tal-Gvern se jiġu organizzati attivitajiet marbuta mal-futbol mingħajr ħlas ġewwa l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol. Dan sar bi ftehim iffirmat bejn id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità u mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol. Dan il-proġett bl-isem #MyTime jikkumplementa numru ta' attivitajiet li jinkludu żjara fl-Stadium Nazzjonali ta' Taqali u fil-Mużew tal-Futbol kif ukoll sessjonijiet ta' walking football jew attivitajiet fiżiċi adattati skont il-bżonnijiet tagħhom. L-anzjani se jkollhom l-opportunità jiltaqgħu mal-plejers tat-tim nazzjonali u dħul sussidjat għal ground nazzjonali biex jaraw logħob tal-futbol magħżula mill-anzjani. One News tkellem ma' Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, Angelo Ketkuti, fejn spjega kif l-MFA issa adottat eżerċizzji permezz tal-futbol biex l-anzjani jingħaqdu flimkien u jagħmlu kuraġġ biex jagħmlu ftit attività fiżika. Il-futbol hemm ħafna emozzjonijiet, jħobbuh ħafna nies, jitkellmu dwaru ħafna nies u mhux inqas l-anzjani, aħna nħossu l-futbol u l-popolarità tiegħu. Għandna nużawh ukoll għal dan il-għan biex ninċentivaw lin-nies ta' kull età jipparteċipaw f'dan is-sens parzjalment bl-attività fiżika alla volja wieħed ikun anzjan hemm mod kif tilab il-futbol bil-pass tiegħek. Il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva, Michael Farrugia, tenna li din hija inizjattiva biex iħajru lill-anzjani joħorġu minn djarhom. Waqt l-attività huwa żar il-Mużew tal-Futbol li l-prestiġju tiegħu imur lura għall-1800. Illum dal-ftehim tal-Memorandum of Understanding mal-MFA se nagħtu l-opportunità l-anzjani irġielu nisa illi jistgħu jkollhom taħriġ rigward il-futbol anka jkun jistgħu jipparteċipaw fejn għandu x'jaqsam walking football, jkun jistgħu jiġu jaraw il-mużew, imorru lura fil-memorja u jiftakru daw kien iż-żminijiet li qabli huma kienu hemmhekk.